Il-qorti li qed ittalba l-ħelsien mill-arrest ta' Keith Schembri, Malcolm Sherry u Robert Zammit dan wara li f'degret tal-Maġistrat Donatella Frendo de Mek il-qorti rat kif fl-aħħar jiem komplew l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar il-każ dan filwaqt li l-fedina penali tal-imputati hija waħda netta. Keith Schembri u sieħbu fin-negozju Malcolm Sherry ingħataw il-ħelsien mill-arrest fuq depositu ta' 60,000 euro u garanzija personali ta' 90,000 euro. Robert Zammit ingħata l-ħelsien fuq depositu ta' 40,000 euro u garanzija personali ta' 110,000 euro. Dan kien it-tielet digrit moti dwar it-talba għal ħelsien mill-arrest tal-akkużati Keith Schembri, Malcolm Sherry u Robert Zammit. Fid-digrit li ngħata l-ġimgħa li għaddiet il-qorti li qed ittalba l-ħelsien mill-arrest ta' Missier Keith Schembri Alfio Schembri. Wara dan l-aħħar digrit moti mill-qorti, l-avukat Edward Gatz tqar kif mingħajr preġudizzju id-difiża beħsieba tirrimetti ruħha għad-deċiżjoni tal-qorti dwar il-prima facie f'dawn il-proċeduri. B'hekk il-qorti ddeċidiet li hemm biżżejjed provi prima facie sabiex l-akkużati jitpoġġew taħt attakkuża. Dan qabel il-kawża ġiet differita għal 11 ta' Mejju. Intant fl-istess seduta qabel ingħata id-digriet komplew jinstemaw qatt ta' uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija li b'xi mod jew ieħor kellhom x'jaqsmu mal-arresti jew it-tfittxijiet tal-akkużati.